inti, jien u kull persuna li tgħix f'Malta u f'Għawdex li tikkonsma l-elettriku qed tinsteraq minn kull kont tad-dawl li nirċievu. Dan mhux qed ngħidu aħna, imma qed jgħidu l-Gvern Laburista stess li wara snin jaħrab minn din ir-realtà fil-qari tal-baġġett ammetta li l-Maltin u l-Awċin qed jinsterqu u qed inħallsu miljuni żejda fuq kull kont li nirċievu. Il-Ministru Mirjam Dalli li hi inkarigata mis-settur tal-enerġija meta mistoqsija x-soluzzjonijiet tagħti lill-poplu li bħalissa għadu qed jinsteraq batet li n-nies jistaqsu l-alarms. Jiena nappella li l-kull min għandu dubju dwar il-kontijiet tiegħu biex jitkellem mal-alarms ħalli jara li l-kontijiet tiegħu jekk għandu mistoqsijiet dwarhom ikunu indirizzati. Fl-2018, jiġifieri 3 snin ilu, Joseph Muscat, meta kien Prim Ministru u konsulent tiegħu kellu lil Robert Abela, kien għalilna li se jindirizza din l-anomalija fil-kontijiet. 3 snin li fihom il-Labour baqa' m'għamel xejn u ħallina inħallsu iż-żejjed fil-kontijiet tad-dawl. Kien għalhekk li staqsejna lil Ministru Dalli se jkun qed jagħmel il-Gvern issa li kien konfermat li qed ninsterqu. Mal-ewwel ħajkun qed jibda l-proċess biex naraw li s-sistemi jkunu jistgħu jiġu rranġati ħalli il-residenti u kull min jirċievi il-kontijiet, il-konsumaturi, jaraw li jekk ikollhom units li ma ġewx utilizzati f'kont, dawk il-units ikunu jistgħu jiġu immexxija għall-kontijiet ta' wara. Minkejja din l-ispjegazzjoni, il-Ministru ma qaltilniex meta se jaqaf jinsteraq il-poplu Malti. Ġaħat iġi indirizzat, ok, meta għemma? Kifet li kem xur fejn minn matulom l-arms titranġa il-sistema biex dan isir ma l-ewel, la darba dik il-sistema tkun lesta, la darba jkun hemm ukoll revizjoni fil-liġi biex dik l-anomalija tiġi indirizzata, aħna nkunu qegħdin nagħmlu dak il-proċess ma l-ewel. L-interess tagħna huwa li nniduha malajr kemm jista' jkun. Jekk tippermettili, biex nikkonferma minn għandek, il-Ministru tal-Finanzi qal il-refunds mhux se jingħataw ta' dak li ġara fil-passat, tikkonferma li dan? Nikkonfermalek li aħna qegħdin naraw li nirranġaw dik l-anomalija li nħolqot fl-2009 u li n-nies ikollhom sistema ta' banking fejn il-units ma jkunux qed jiġu utilizzati ikunu jistgħu jutilizzawhom. B'kontrast għal dan, il-Partit Nazzjonalista wiegħed li gvern ġdid nazzjonalista mhux biss jirranġa din is-sistema iżda jagħti lura lill-poplu il-flus kollha li ħalla żejjed fis-serq tal-kontijiet. Xi ħaġa li l-Gvern Laburista ikkonferma li mhux se jagħmel.